Sillej, fil-palazz fejn naħdmunej xuġġat waħda tinkiter li gerxet il-kolla, sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet l-qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fej maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, niftuħ dejjem il-bib, kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Isa tan-nieqa fix-xitwa fil-kesħa kienet dik il-biċċa kek ta' ċikkulata. Kebet is-sajjar tajjeb daqqa waħda din il-koka. Issa mbagħad wara mmur noħdla xi ħaġa tamma. U hija naħseb baqa' li naqgħod ċans qabel nibda ndoq għax dalwaqt tiġi mawija għandi ktieba u issa kkalmata biċ-ċikkulata issa naqra ktieb u niġi. Perfett, perfett, perfett. Illum ġurnata tajba ħatkun. Hekk qed inħoss. Arloġġ speċjali. Darba fost l-oħrajn fil-klassi tas-Sinjorina Tart marret għallima ġdida. Talbet lil Chris joħroġ barra magħha fil-klassi. Waqt li kienu mexxin fil-kulutur qartlu li kienet is-Sinjorina Tina u li kellha bżonn titkellem ftit miegħu. Malli daħlu fil-kamra talbitu sabiex jgħidilha dak kollu li jixtieq u li hemm fuq moħħu. Chris infaqa jibki. M'għandi xejn xi ngħidlek, Sinjorina Tina. L-unika kelma li tiġini f'moħħi bħalissa hija Nanna. Huwa spjegala kif ftit tal-ġranet ilu il-bambin kien mar u ħadlu lin-Nanna mingħajr lanqas biss ma qallu. Għalilha kif il-mama kienet ta' kuljum tibki u bil-kemm kienet qed tkellmu. Għalilha wkoll kif kien mar jipprova jsib arloġġ speċjali. Iżda nduna li dan l-arloġġ jeżisti biss fl-immaġinazzjoni u fil-ħrejjef. Ta' kull ġimgħa s-Sinjorina Tina baqgħet tiltaqa' ma' Chris. Huma kienu jitkellmu u jilagħbu flimkien. Fuq fommu kienet reġgħet tfeġġed dik il-bissima ħelwa tiegħu. Darba fost l-oħrajn f'waħda mis-sessjonijiet, is-Sinjorina Tina tat kaxxa żgħira lil Chris. Fuqha kien hemm miktub bitri kbar. Arloġġ speċjali, which Chris share. Fetaħ jiġri l-kaxxa u sab arloġġ kejken blu tal-idejn. Ta' ħarsa lejn il-ħin u ra li kienet juri l-istess ħin ta' dak li kien hemm imdendel fl-uffiċċju. Dak il-ħin arra swiċċu. Minix nifhem, Sinjorina Tina. Sondu speċjali dal-arloġġ. Jien l-istess bħall-oħrajn qed narah. Tassew, Chris, dan huwa arloġġ normali. Arloġġ li l-minutieri tiegħu jimxu l-qudiem u mhux lura. Il-minutieri ma jiqfu qatt jekk mhux għax tispiċċa l-batterija. Iżda jerġgħu jibdew jaħdmu hekk kif tibdilha. L-istess il-ħajja tagħna, Chris. Chris issa der iżjed konfuż u ma setax jifhem x'kienet qed tipprova tgħidlu s-Sinjorina Tina. Il-ħajja tagħna ma tieqaf qatt. Jista' jkun li nħossuna għenin u bla enerġija għal ftit iżda mbagħad insibu lil xi ħadd li jgħinna nerġgħu nġibu dik l-enerġija lura. Bis-saħħa tagħhom nerġgħu nibdew mexxin il quddiem bħal minutier tal-arloġġ. Jekk ma jkunx hekk, ma tkunx tista' tisbaħ ġurnata oħra u nibqgħu dejjem imwaħħlin ngħixu l-istess mumenti. Intek tixtieq, Chris. Le, ma nixtieqx li nibqa' dejjem imdejjaq kif jien. Ma nixtieqx nar iżjed lil mama tibki. Kull ma nixtieq biss u li nkun nista' nerġa' nara lil Nanna u Nanna miegħi. Chris, il-ħajja toffrilna ħafna mumenti sbieħ, iżda xi oħrajn jafu jkunu xi ftit koroħ ukoll. Kulħadd ser imur għand il-bambin xi darba. Kont taf li bħalissa Nanna qiegħda miegħek, avolja m'intix tara. Tassew? Iva, Chris, meta tibda tħoss in-nuqqas tagħha kellimha f'qalbek u kun ċert li qed tisimek. Ftakar fil-mumenti li qattajt magħha u kun żgur li mi se tħallik waħdek qatt. Għal dan il-kliem Chris tbissem, ta' ħarsa ħafifa lill-arloġġ u ra li kellu xi ħaġa mnaqxa fuqu. Miegħek dejjem in-Nanna Anna. Ħsibt li ħajqabbadni dwejjaq dal-ktieb imma vera spiċċa sabiħ hux.
Għax kulħadd qed jarana minn hemm fuq. Kemm reġa' ġerħat fuq. Ħammur noħdilha biċċa kejk oħra jien. Ħanieħdu mjerħa ma timdunax is-sinjura. Ciao!